Jekk il-miżuri ma jkunux raġonevoli, ħadd ma ħajfhimhom u ħadd ma jipprattikhom. U konsegwenza ta' da ħajkollek ħafna nies. L-udjenza mhux il-professjonisti magħluqa jibqgħu, mhux problema. Però l-udjenza, in-nies normali li jiġu għal dawn l-avvenimenti, ħajspiċċaw jagħmlu attivitajiet illegali, jew fi djarhom fil-privat. Kważi nqablu jiena ma' pressure cooker, tiftakru pressure cooker. Meta għandek il-fuqar tila u lagħtu jibda sejjerek, barra jkollok dak il-valv, tajjeb, hemm fuq. Li jkollu bżonn tiftaħlu ftit, ħadd naqqas minn dak il-pressure. Għax jekk ma tagħmilx hekk, lagħtu speċjali kemm fuq, nkollok katastrofija. U bħalissa aħna ninstabu fi stat perikolus immens. Li l-pajjiż ħajitlef il-kontroll. Howard Keith De Bono, il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Industrija tad-Divertiment u l-Arti, f'messaġġ li għadda fuq Facebook sostna li meta wieħed iqis is-sitwazzjoni tal-pandemija relattivament tajba f'Malta meta mqabbla ma' dik f'pajjiżi oħra, l-industrija tal-arti u divertiment qed tibqa' tkun iddiskriminata u qed titħalla tistenna mingħajr ma għandha ħjiel ta' se jsir mill-industrija fix-xhur li ġejjin. Howard Keith De Bono sostna li din l-industrija ġiet iddiskriminata għaliex hija l-unika industrija li ġiet trattata b'dan il-mod. Huwa qal li l-limitu ta' 100 persuna bid-distanza soċjali li fil-fema tiegħu huwa redikolu ma jagħmilx sens. Dan meta huma biss il-persuni li għandhom iċ-ċertifikat tal-vaċċin li jistgħu jattendu għal dawn it-tip ta' attivitajiet. Howard Keith argumenta li l-pajjiż jinsab fi stat perikolus immens u li dawn il-miżuri restrittivi qed iwasslu għall attivitajiet li qed isiru illegalment. Fatt li jista' jasal biex eventwalment jerġa' jintilef il-kontroll. L-MEIA qed titlob li l-awtoritajiet tas-saħħa u lill-entitajiet governattivi għal pjan iktar fit-tul. Aħna staqsejna u waħda mill-proposti tagħna kienet u dak li proponejna kien pjan minn Lulju sal-aħħar tas-sena. B'mod b'kawtela l-ewwel ħaġa u jitlab il-mod tajjeb biex kulħadd ikun jaf fejn qiegħed. Il-President tal-MEIA appella lill-Gvern sabiex ikun hemm rilass ta' miżuri aktar sensibbli bi protokolli identiċi għal dawk li bħalissa qed ikunu applikati fit-tiġijiet fejn minflok 100 persuna, attività tad-divertiment tista' tilħaq sa 300 persuna u ma jkunx hemm il-ħtieġ ta' ċertifikat tal-vaċċin. Fl-aħħar net Keith Howard De Bono jappella sabiex l-industrija tal-arti u d-divertiment titħalla tieħu ftit tan-nifs mingħajr diskriminazzjoni.